Rumen ta' 34 sena baqa' miżmum taħt arrest wara li kien mixli fil-qorti brabta ma' sensiela ta' serq ta' mobile phones li jiswew madwar 180,000 euro minn diversi gwienet. Julian Dinka li mistoqsi x'jaħdem wieġeb li mekkanik kien arrestat il-ġimgħa fl-għaxija f'Ruma wara nħareġ mandat ta' arrest Ewropew. Huwa kien mixli b'serq minn ħwienet tal-mobile phones f'Birkirkara u ħal-Qormi li kkaġuna ħsara fihom waqt is-serq u li kien involut. Dinka wieġeb li mhux ħati għal dawn l-akkużi. Madankollu d-difiża ma talbitx għal ħelsi mill-arrest. Għaldaqstant baqa' arrestat. Il-persekuzzjoni qed titmexxa mill-avukati Brandon Hewer u Andrea Zammit mill-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali u l-Ispetturi Leiden Zammit u Joseph Merċieqa. Ir-raġel kien identifikat mill-Pulizija wara investigazzjonijiet intensivi brabta ma' sensiela ta' serq minn diversi ħwienet. Il-Pulizija Maltija temmen li huwa jifforma parti minn grupp ta' kriminalità organizzata. Is-serq seħħ fis-sajf tal-2023 bil-ħallelin iżgazzaw il-bib ta' barra tal-ħwienet u f'temp ta' sekondi batlu li xkafef mill-mobiles. Il-Pulizija Maltija stabbilit li dawk involuti x'aktar xhuma Rumeni. Minnu fih inħareġ mandat ta' arrest Ewropew. F'Jannar wieħed mill-ħallelin kien identifikat kien arrestat fir-Rumanija fejn kien estradit lejn Malta. Iż-żagħżugħ ta' 27 sena kien tressaq fil-qorti u baqa' miżmum taħt arrest. Il-Pulizija komplet tfittex il-qbija tal-membri tal-grupp sakemm il-ġimgħa fil-kapitali Taljana kien arrestat it-tieni Rumen fejn inġib Malta u tressaq fil-qorti il-ħadd quddiem il-Maġistrat Charmaine Galea.